xi qabelkom ħalli Inselmulkom sinjuri dan huwa xuta il-programm li 50 minuti idawwarkom dawra mad-dinja u tikom l-affarijiet li huma vera importanti. Jekk taraw xi ħaġa interessanti dejjem ibatunna fuq dan l-indirizz elettroniku tagħna kif ukoll għandna il-WhatsApp. U s-soltu dejjem ngħidu x'għamel Trump. X'għamel Trump? Illum x'għamlu lil Trump. Miskinu. Ma nafx jekk tafux imma Trump is-soluzzjoni tiegħu għal Gaza fejn hemm dawk il-gwerer kollha bħalissa hija li n-nies ta' Gaza jitfaqhom f'pajjiżi oħra fil-madwar u Gaza jiknes kollhom kienu jagħmel resort fil-Mediterran. Li tkun proprjetà tal-Amerika wkoll għax dik importanti li nsemmuha. Issa da miskin biex ipattu ilu nara xi attivisti tal-Palestina sabulu għax għandu golf course Skozja wkoll tajjeb u vendikazzawulu jew ma nafx kif vendikawulu billi tefawlu għax vendikat kien. Xi seba' ħamra. Insomma, ejja nitkellmu fuq affarijiet li qed jiġru hawn Malta. Mela, bħalma tafu il-lokalità tal-Furjana jgħaddi xeba traffiku minnu għandhom problemi oħra wkoll li jiġu organizzati fost l-ikbar avvenimenti f'pajjiżna u allura il-Kunsill Lokali tal-Furjana qed jipproponu ċertu tibdil hemmhekk sewwa. U għall-ewwel darba f'Malta naħseb tista' tgħid il-Kunsill kollu huwa maqut fuq daw il-proposti għax kemm nazzjonalisti, laburisti kulħadd maqut. Tajjeb. Bliem. U aħna naħseb fid-dover illi nkunu nafu x'hemm propost u x'jaħsbu n-nies. Tlaqna. Mela ninsab il-Kunsill tal-Furjana u ħdejja hawnhekk għandi lil James flimkien mal-Kunsill irnexxielkom taqblu. Ekku, irnexxielna naqblu. U fuq xi qbiltu? Fuq pjan ta' riġenerazzjoni biex niftehmu policy paper li se jkun l-ewwel pass se joħodna biex nikkonsultaw primarjament ma' residenti mal-Furjanis biex ikoll jgħidilna x'jaħseb dwar ċertu idejat fosthom bħal pereżempju l-idejat li għandna li s-sitwazzjoni fil-Furjana tan-nuqqas ta' nies hija sitwazzjoni straordinarja. Mela jeħtieġ ukoll għajnuniet straordinarji biex naffaċċjaw din il-problema, ġifieri għajnuniet finanzjarji biex anke żagħżugħ jiġi jgħix il-Furjana, jixtri l-proprjetà, jagħmel ix-xogħol biex il-proprjetà tkun abitabbli. Dan kollu ovvjament amalgamat ma' proġetti oħra bħal pereżempju forsi l-ħsieb tal-proġett ta' rinnovazzjoni tax-xogħol fi Triq Sant'Anna, il-Maġġar tal-Ġublew. Dan ovvjament kien hemm ġabra ta' idejat ukoll li kienu saru fil-passat minn individwi oħra. U l-Florjana tagħmel parti mir Reġjun Port. Allura nistgħu wkoll namalgamaw l-idejat ma' Reġjun Port, ġifier ma' Kottonera, l-Belt Valletta u l-kumplament tal-lokalitajiet fi Reġjun Port. U nibnu il-politika tagħna flimkien. Din il-karta u hekk dan id-dokument mhux aħħari, se jibqa' jkun dejjem żviluppat, se jibqa' jkun dejjem aġġornat bil-kontribut tan-nies tal-poplu. Kemmu sabiħ meta aħna l-Maltin naqblu bejnietna. U issa sinjura nippruvaw insolvu problem oħra li għandna f'dal pajjiż li mhux qed ikollna biżejjed babies. U fil-fatt staqsejna l-tfal esperti li għandna f'dan il-programm biex jgħidulna kif insolvuhom. Mela, ħan nitkellmu fuq xi ħaġa oħra li vera tinkwetana bħala pajjiż sewwa, dejjem biex ngħidu Roberta sewwa. Mhux qed nagħmlu biżejjed babies, mhux qed ikollna biżejjed babies. X'taħsbu li nistgħu nagħmlu fuq għali? Ma tistax tikwanta nies biex ikollhom il-babies, tipo imma qatt ma smajt biha din ħaġa dil-problema. Lekin nżidu iktar baby. Jkollna iktar biex nieħdu ssieb. Biex nieħdu ssieb u dik tinkwetak. I think we just should make a lot of hospitals. Mela, iktar sptarijiet, ma ntomx il-steward id-deba għamlu So jak we get babies like very quick, suddenly, yeah, we just make a lot of hospitals. Ma tal-gvern, ta' Robert jew? Ta' Robert. Ta' Robert, ora, mela ħan niżillu li jrid jagħmel iktar sptarijiet. Inti x'taħseb? Ma tafx. You drink more water and you'll be good. No. I want to drink a lot of water to be skinny, but I do not want to have any kid hand. Kemmu ma' bravi dawn it-tfal u jekk taħsbu li t-tfal tagħhom jinqalgħu wkoll, ħanamlu round ieħor ibatunna hawnhekk. Jew inkella fuq il-WhatsApp. Hawnhekk. Isma', jiena għastojtajt il-koinċidenzi. Il-mara kienet taqra A Tale of Two Cities u mbagħad kellna żewġ tfal. Ma ħammu l-lemin, ta' għax il-mara tiegħek taqra Snow White. Snow White.
Seba! Għandek raġun, Seba. Iġri, san! Iġri!